L-inawgurazzjoni tal-pontifikat seħħ f'ċelebrazzjoni solenni b'liturġija li tenfasizza r-rabta bejn il-pożizzjoni tal-Papa mal-Apostlu Pietru u l-martirju tiegħu f'Ruma. Dan seħħ sa mill-bidunet meta l-Papa Ljun 14 niżel taħt l-art prinċipali tal-Bażilika u talab quddiem il-qabar ta' San Pietru, quddiem folla li qabżet il-150,000 persuna u aktar minn 150 delegazzjoni uffiċjali li rrappreżentaw pajjiżi mill-erba' tirjieħ tad-dinja. Wara l-Evanġelu il-Papa tlibbes il-palju fuq spalleħ. Mamul mis-suf tan-naġ il-palju jfakkar fir-rajt tajjeb li jġor in-naġa l-mitlufa. Wara tlibbes iċ-ċurkett magħruf bħala tas-sajjied u li jfakkar fil-missjoni tal-Papa li hu msejjaħ biex ikun sajjied tal-bnedmin. F'dan il-ħin id-dinja seta' tosserva Papa kommoss bħarstu lejn iċ-ċurkett, is-siġil tal-awtorità tal-Papa. Fl-omelija matul il-quddisa tal-inawgurazzjoni tal-pontifikat tiegħu il-Papa Ljun 14 mill-ewwel irrefera għal mewt tal-Papa Franġisku u qal li din il-mewt ġabet ċertu dwejja u li konna qegħdin inħossuna bħal naġ mingħajr ir-raj. Dan id-diskors mill-ewwel intlaqa minn applaws kbir mill-eluf ta' nies li kienu preżenti hawnhekk fi Pjazza San Pietru. Fl-omelija wkoll il-Papa Ljun 14 irrefera għal konklavi u qal li intażel minn għall-mertu imma li se jagħmel minn kollox sabiex iwassal ta' paċi u għaqda. Questo, fratelli e sorelle, vorrei che fosse il nostro primo grande desiderio, una Chiesa unita, segno di unità e di comunione, che diventi fermento per un mondo riconciliato. Stqar li dan għandu jgħin fil-bini ta' dinja fejn tirrenja l-paċi u żied li l-Knisja imsejħa biex tħaddan spiritu missjonarju u twassal l-imħabba tagħha lil kulħadd. Fl-istess ċelebrazzjoni 12 rappreżentant minn kategoriji u bnadi differenti tad-dinja resqu quddiem il-Papa u f'ġest simboliku weduh l-ubbidjenza tagħhom. Fit-tmiem il-qudiesa wara Reġina Ċeli il-Papa stqar li f'dan il-mument ta' fidi u għaqda il-Knisja ma tistax tinsa lil min qed ibati minħabba l-gwerra u fi ħsibu kien hemm min nies f'Gaza, il-Myanmar u l-Ukrajna li dwarha qal li qed tistenna negozjati għal paċi ġusta u dejjima. Fil-Bażilika ta' San Pietru laqa rejiet, presidenti u prim ministri minn pajjiżi differenti li f'isem il-popli li jirrappreżentaw waslu l-awguri tagħhom lill-Papa. L-awguri ta' Malta twasslu mill-Prim Ministru Robert Abela akkumpanjat minn Dr. Lydia Abela u bintom Georgia May. Partikolari kienet it-tannieqa ma' Ħuħ Lewis li f'diversi intervisti rrakkonta li meta kienu tfal kien jinkieħ li xi darba se jsir Papa. U hekk ġara. Il-Vatikan qal li l-Papa kellu udjenza privata mal-President Ukren Volodymyr Zelensky. Il-ġurnata bdiet bil-Papa l-ġdid qrib in-nies f'dawra li għamel bil-Pope Mobil ma' Pjazza San Pietru u triq li twassal għaliha.